liġi importanti li tajna l-input tagħna, però ċertu emendi importanti li ressaqna bħala oppożizzjoni ma ġewx aċċettati mill-Gvern. Waħda mill-emendi kienet dwar min għandu jkun ir-regolatur. Kull liġi li tirregola irid ikollha regolatur. Il-Gvern ippropona li tkun il-Kummissjoni Elettorali. Aħna għamilna emenda biex ikun kummissarju li jkun magħżul mill-Kamra tal-Rappreżentanti mill-Parlament b'żewġ terzi tal-membri biex hekk ikollu l-fiduċja taż-żewġ naħat tal-Kamra. Din ma ġietx aċċettata mill-Gvern. L-oppożizzjoni tagħna li tkun il-Kummissjoni Elettorali għax il-Kummissjoni Elettorali hija ffurmata minn rappreżentanti taż-żewġ partiti politiċi rappreżentati fil-Parlament. Il-Gvern tal-ġurnata jkollu l-maġġoranza għax għandu 4 membri u ċ-chairman, l-oppożizzjoni għandha 4 membri, il-Kummissjoni Elettorali se jkollha ammont ta' informazzjoni sensittiva tal-partiti politiċi fidejja li din faċilment tista' tiġi fidejn il-partit ieħor. U dan hu dak li aħna qegħdin noġġezzjonaw għalih. Ovvjament dak li huwa jrid jiġi ppubblikat fuq emenda tal-oppożizzjoni, dak kollu li jrid jiġi ppubblikat se jiġi ppubblikat online fejn jitlu donations iktar minn ċertu ammont, l-accounts tal-partiti, eċċetera, dak m'hemmx problemi għax dak se jiġu ppubblikati. Però din kienet waħda mill-oġġezzjonijiet prinċipali li għamilna aħna bħala oppożizzjoni. Tistemmen il-partit qegħdin fuq level playing field? Assolutament le, il-partiti mhumiex qegħdin fuq level playing field, aħna sħaqna waqt id-diskussjoni fl-istadju ta' kumitat u anke fl-istadju l-oħra illi l-partiti politiċi fejn jidħol finanzjament mill-istat għandhom ikunu on equal footing, on a level playing field. Xi fisser? Jiġifieri fejn jitlu donations mill-pubbliku, l-pubbliku jagħti lil min jogħġbu hu. Imma l-istat għandu l-obbligu li jimxi b'mod ugwali mal-partiti politiċi kollha. Is-sitwazzjoni fl-aħħar 30-40 u iktar sena li għaddew ma kien iċċekk għax il-Partit Laburista għandu fidejh ammont kbir ta' proprjetajiet iżjed minn 30 proprjetà li huma mogħtijin bis-soldi mingħand l-istat. Meta ħadd tidħol fis-seħħ din il-liġi fl-ewwel ta' Jannar li ġej dal-proprjetajiet se jibqgħu għand il-Partit Laburista u se jibqa' jgawdi minnhom qed jikrihom bi ftit euros fis-sena u jdaħħal minnhom l-belli tal-euros fis-sena. U allura mhux se jkun hemm level playing field. Provajna ndaħlu emenda fl-istadju ta' kumitat, però l-Gvern ovvjament għax jaqbillu kien kontra totalment din l-emenda u baqa' jsostni li m'għandu jinbidel xejn minn dan. Bla dubju dan hu rwol ta' oppożizzjoni serja, rwol ta' oppożizzjoni serja illi fejn tidħol kull liġi fil-Parlament mhux toqgħod topponi u toqgħod bil-qeda u ma tagħmel xejn, imma fejn hu tajjeb tgħidlu tajjeb, fejn tista' tejjeb tressaq l-emendi biex ittejbu u hekk għamilna f'din il-liġi ressaqna numru ta' emendi biex intejbu din il-liġi u numru ta' emendi ġew aċċettati mill-Gvern. U mbagħad fejn il-Gvern jibqa' għaddej u jkun aħna ma nkunux naqblu għandna ngħidu b'mod ċar ma naqblux u nagħtu r-raġunijiet għalfejn ma naqblux, kif spjegajna wkoll f'partijiet minn din il-liġi.